العودة الطيبة نلقاكم على القديسة اليوم ممشية من الإسقف جوزيف غاليا كرمي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Janku koll. Fil-bru ta' din il-Quddisa ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti il-ħajja lilna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qont mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti rid li fil-misteru tal-għid iseħħ il-patt li biħerġajt ħabibtna miegħek. Għatina li nixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali mill-ktib tal-Atti tal-Apostli.
F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Matub, waqt li Petru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmantant tat-Tempju u s-Sadduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru il-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs salada għax kien ġasar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-att tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada il-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom, intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan? Petru, mimli bl-Ispirtu Santu, wieġeb, kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fih. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla għajmu mill-imwiet. Dini il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għalli xu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem hi t-tjieba tiegħu. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej saħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu il-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, għatina r-risq. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej.
Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk x'mun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u Lid Zebedew u tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U x'mun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu id-dgħajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dgħajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien ħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan, għalhekk x'mun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq li bsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss resqu bid-dgħajsa ikaxkru warahom ix-xibka tal-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu nowlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm battu. X'mun Pietru tela fid-dgħajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli ma' s-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara il-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Dak il-lejl ma qabdu xejn. Dan huwa illi naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan fuq dawn id-dixxipli illi marru jistadu. Kien Pietru li għaw dan ir-rakkont diġà meqjus bħala issu l-kap tagħhom illi qalilhom sejr nistat. U s-sitta l-oħra kienu sebab kollox marru biex jistadu. Imma dak il-lejl ma qabdu xejn. Meta sebaħ jaraw xi ħadd fuq ix-xatt li għall-bidu marfux illi kien Ġesu u dan jgħidilhom wara li saqsihom għandhom xieklu, jgħidilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dgħajsa u ssibu. Jidher li kellhom intuizzjoni dawn id-dixxipli li dak kien xi ħadd speċjali. Il għaliex li bniedem hu minnu jgħid il xi ħadd li huwa espert tas-sajt, anzi kien hemm iktar minn wieħed hawnhekk, u jgħidilhom x'għandhom jagħmlu biex jaqbdu l-ħut. Hija xi ħaġa mis-soltu din, imma dawn imxew skont kif qalilhom. U l-Evanġelju jgħid tant qabdu ħut illi ma felħux jiġbdu x-xibka daskemm kien fiha ħut. X'naraw hawnhekk f'dan l-Evanġelju? Naraw din il-preżenza ta' Ġesu ħaj u l-kelma tiegħu li tagħmel id-differenza kollha. U jfakkarna ħafna f'episodju ieħor li naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa li jixbaħ ħafna lil dan meta Ġesu kien qiegħed jgħallem, anzi xtaq li jgħallem lin-nies u qal lil xmun dikinhar
biex jihdu bid-dajsa ftit il-barra dikinhar kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Imma xmun ħadu bid-dajsa u qatt jgħallem lin-nies. Imbagħad kif spiċċa li xmun qallu? Qallu għaqdef fil-barra fil-fond u kalaw ġbik tagħkom għas-sajt. U xmun qallu? Mallem, għamilna li sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala ġbiek. U dikinhar ukoll l-Evanġelju jgħid illi tant qabdu ħut li ġbiek kien għoddu nqasam. Araw ix-xebħ bejn dawn iż-żewġ rakkonti li juruna tassew minu Ġesu u d-differenza li jagħmel. Naraw dar-rakkont tal-lum jolqotna kif Ġesu l-ewwel preokkupazzjoni tiegħu hija għandkom x'tieklu ħbieb. Il għaliex l-ewwel huwa dejjem dak li għandhom bżonn l-essenzjal. Din hija il-kura u l-imħabba tiegħu. Mbagħad naraw id-differenza li tagħmel il-preżenza tiegħu u l-kelma tiegħu. Il għaliex kemm jgħidilhom kelma biss u għax segwewh qabdu ħafna ħut. Dak li ma rnexxilhomx jagħmlu f'lejl sħiħ irnexxilhom jagħmlu fi ftit tal-ħin. U naraw ukoll l-abbundanza illi toħroġ minn din il-preżenza u minn din il-kelma ta' Ġesu. Il għaliex mhux biss qabdu ħut tgħid qabdu xi ħaġa, imma tant qabdu ħut 153 ħuta kbira illi b'diffikultà kellhom jiġbdu x-xibka lejn xatt. L-abbundanza li dejjem narawha fil-preżenza ta' Ġesu, niftakru pereżempju l-miraklu li kien għamel meta 5 ħobżiet u 2 ħutiet ħadhom biex jitma' eluf ta' nies u baqa' iż-żejjed ukoll jgħid ir-rakkont. Preżenza tiegħu hija preżenza mhux biss li tagħmel il-ġid imma li toħloq l-abbundanza. X'inhu l-messaġġ għalina illum? L-iktar importanti wara niftakru illi meta aħna għandna l-Ġesu magħna preżenti f'ħajjetna jagħmel id-differenza kollha. Dejjem preżenza ta' ġid. Meta nisimgħu il-kelma tiegħu u segwuha aħna immorru aħjar għax hija kelma li lilna tagħmel il-ġid. Mingħajru aħna immorru għar. U niftakru x'kien qal Ġesu lid-disċipli tiegħu meta kien qalilhom mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ara kemm jiġbaħ tal-kliem meta jgħid hawnhekk dak il-lejl ma qabdu xejn. Imma bih kien hemm id-differenza kollha. U din tajjeb illi aħna mhux biss nifhmuha ma ngħixuha f'ħajjitna il għaliex Ġesu jgħinna biex ix-xogħol tagħna u fil-professjoni tagħna nkunu aħjar. Il-preżenza tiegħu mhux biss mhix preżenza isa skomda li aħjar mingħajru, imma bih aħna immorru aħjar. U din tajjeb niftakruha għax-xogħol tagħna, għall-professjoni tagħna, imma wkoll illum joltok pereżempju kemm it-tfal huma involuti f'ħafna affarijiet. Futbol, mużika, balè, ħafna affarijiet sbieħ, sports ta' tip ieħor, hawn pereżempju bħal da żmien is-siktar. Tajjeb niftakru, meta għandna lil Ġesu magħna, inkunu aħjar anki f'dawn, inkunu futboler aħjar, qawwiem aħjar, ballerina jew hekk aħjar,
Ila liex għanna min qed jgħinna jakkumpanjana, jagħtina l-viżjoni, jgħinna ngħixu l-valuri tiegħu. Din hi il-preżenza ta' Ġesu li tagħmel id-differenza, l-kelma tiegħu li ġġib ħafna ġid f'ħajjitna. Jew nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh ibqa' magħna Mulej u għejna biex aħna nibqgħu dejjem miegħek. Resqu issa tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina nkun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x'għandha l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Jiena biex nifhmu Mulej li l-preżenza tiegħek f'ħajjitna dejjem iġġib il-ġid nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Għatina l-grazzja Mulej u l-erf biex nisimgħu il-kelma tiegħek u nimxu magħha fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Tolbu kol morda kollha fil-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Nitolbu għall-missjonarji kollha Maltin, għal tant saċerdoti, reliġjużi, lajċi u anki sfijiet li qegħdin f'pajjiżi differenti qegħdin iħabbru lil Ġesu ħaj. Nitolbu biex il-Mulej jkun magħhom u jgħinhom fil-missjoni li fdalhom. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Artimazza, f'Gaza, dawk il-postijiet kollha fejn hemm il-ġlied u l-vjolenza u nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqal Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħilu l-glorja ta' ismu, għad tiġġied tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq Mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbiet tal-art u nintlob xewqat tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajli l-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġrulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fl-ola tas-smewiet.
قديس تسوينت مولاي انت العين تا كل قدسية قدس عليك نطلبوك دا الأوفرتي بالبركة الإسبيرتو تياك باش يصيروا علينا الجسم والدم تا سيدنا جيسو كريستو لمتى كين سيناتا باش من رايح باتي هالهوبس رت الخير أسام تالي الدشيبلي تيو وقال خودوا وكولوا الكل من دان أجدان هو جسمي ليناتا عليكم. Ecco kol wara li klaħħa il-kalċi reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dam b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk għathilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħni natijek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha ninfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju llum għal missjonarji kollha Maltin, saċerdoti reliġjużi laiċi u sfijiet li qegħdin jaqdu l-missjoni tagħhom f'diversi postijiet tad-dinja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا دخلنيش في تجريب استحلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو وسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tini misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا دخلنيش في تجريب استحلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السياد الموتان آمين.
Sima lik Marija bi grazia mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-glorja meta Sitta Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija Mrejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla
Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għadina llum u għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Alla tlopalina b'dimbin issa fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan għat-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-firma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-nubitna palma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missiru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Malla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om niżjed safja. Itlob għalina. Om niżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejatijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult u mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina.
intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.